Fl-aħħar sena Malta kienet l-aktar pajjiż Ewropew li jagħmel avvanzi legali fejn jidħlu drittijiet tal-persuni LGBTI. Min skala ta' bejn 0 u 100%, Malta telat bi 22% u b'57% Malta tinsab fil-11 post. Fl-ewwel post insibu l-Ingilterra bi 82% u fil-qiegħ tal-klassifika nsibu lir-Russja b'6%. Il-kelma qalu li żieda fid-drittijiet jawgura tajjeb imma saħqu li minkejja l-qafas legali xorta waħda persuni LGBTI issofru mill-inġustizzji. Dan ħareġ biċ-ċar minn stħarriġ li għalih wieġbu l-fuq minn 93,000 persuna LGBTI minn madwar l-Ewropa. 47% wieġbu li ħassewhom diskriminati tul l-aħħar sena u 26% sfaw attakkati jew medda bi vjolenza minħabba l-orjentazzjoni sessuali jew l-identità tal-ġeneru tagħhom. 80% stqarru li soffrew xi tip ta' bullying fl-iskola minħabba l-istess raġuni. Minn Malta wieġbu 338 persuna. 51% stqarru li fl-aħħar sena ħassewhom diskriminati jew fastidjati. 22% ħassewhom diskriminati fuq il-post tax-xogħol jew waqt li jfittxu xogħol u 35% ħassewhom diskriminati waqt xiri jew aċċess għal servizzi, kura tas-saħħa, servizzi soċjali u housing.